Kemet nuhu pjaċir, semmejtilkom wattilkom eħer din kienet ħolma imma Iva li saret realtà. Jien nuhu pjaċir ħafna meta nagħti s-sorpriżi kif tafu, illi l-aħħar snin waqt siftek. U dan kien il-programm li dejjem xtaqt nagħmel tal-aħħar tal-iskeda illi nagħtu l-unuri u naħseb ma setax ikun aħjar milli kien propju f'daw iż-żminijiet li għaddejjem minnhom bħalissa li nagħtu unuri partikolari lil-ħafna personatajiet li kienu waqt siftek tul din is-sena illi ġibdu l-ammirazzjoni tagħkom u nixin nselli għal kulħadd mhux għal dawk biss li ħadu l-awards imma grazzi lil dawk kollha li kontu magħna u grazzi wkoll lilkom mod partikolari li tal-spettaturi li jien dejjem ngħidha grazzi l-sponsors, grazzi li kulħadd imma kieku ma tkunx int li lek issegwini tul dawn is-snin kollha u anki tul din l-iskeda u anki l dawk Anki li naqdu ma'na l-ewwel darba tul din l-iskeda li ma konnux xaraw televizjoni ma inaqdu wkoll mal-familja ta' Sibtek. Għalija dik tfisser ħafna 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 illi din is-sena anke minħabba l-pandemija kien hemm aktar nies jarawna wkoll. Allura grazzi lilek ukoll li naqgħod magħna. Ħa nersaq lejn din in-naħa għaliex fil-fatt ħanaddu għal unur ieħor. Infakkarkom illi l-personalitajiet li għandna magħna u anke wkoll in-nies li ġew waslu l-istorja tagħhom tul dan siftek ma jafux għalfejn ġew, aħna dnilhom illi jiġu għax għandna program speċjali imma kulħadd kif stajtu wkoll taraw maħsub. Għall-istorja ta' mħabba illi hija storja ta' mħabba sabiħa ħafna Imħabba diġeja sabiħa u għalhekk aħna semmejna dan l-award li Sibtek Award Best Love Story. Best Love Story. Nista' ngħid li kull storja tkun interessanti meta wassalkom storja partikolari però meta jiġu għall-istejjer ta' mħabba hekk nidħol fihom kif tinnutaw anke t-tim tal-produzzjoni tagħna minħabba li dawn l-istejjer jimpurtawna. Jimpurtawna xi nkunu nafu il-personalità ma' min qed toħroġ. Nkunu nafu kemm ilu magħha jew miegħu u se jiġi l quddiem. U din il-personalità li intom kontu tarawa u koll fi drammi anka fuq TVM stess minn dejjem ħabbejtuha però meta kienet fuq Sibtek tirrakkonta l-istorja kienna ħafna kummenti minn għandkom ukoll ġibdet l-ammirazzjoni ta' ħafna ħafna minnkom u skoprejna ħafna affarijiet ġodda. Kien ġi fuq Sibtek u qalilna illi ma jafx jekk jerġa' jsibx l-imħabba għaliex għatu qalbu u stadaq sejk imma fil-verità reġġi fuq Sibtek u sina nafu li l-imħabba saba u għal-grazzja talla sab l-imħabba ta' ħajtu. U dan l-unur, sinjuri, il-Best Love Story Award waqt Sibtek Awards imur għal Clayton Zammit. Flimkien mal-maħbuba tiegħu Shariz li tinsab magħna wkoll mhux biss ta' tus sorpriża meta kien ġi fuq Sibtek imma tinsab miegħu wkoll biex jieħu dan l-unur. Bikkejtuli ja ġajtu. Ġabdej droj. Jien hekk mill-ewwel nagħmel nisimgħek titkellem. L-ewwel qed ma konniex nafu assolutament aħna qattilna biex niġu hawnhekk ngħidlek il-verità bdejna nistaqsu aħna bdejna ngħidu tipo għaliex iriduna għannu għannu liħna għara ta' samba ċin titkellem intim bax jiwilek xkien paspeċi għattunna biex nġu għabdejt najt imma bdejna najdu għan sitnejli aħna tipo imma għaliex iriduna nerġaw nġu mux ġamorna tipo jina meta ġejta unek li jem ġejt darba fi staġun ma bċek tipo ma kenni xidi għasak kif smajtek tajt il-kelma unur Unur dejjem, unur jibqa' ta' dan iġifieri nirringrazzja lilkom it-telespettaturi kollha kieku ovvjament ma kontux intom ukoll li ħadtu pjaċiri li tisimgħu l-istorja tagħna kollu m'aħniex qed ingħaw. Ġifieri grazzi, grazzi mill-qalb, grazzi, apprezzat immens, ġifieri.
Best Love Story Award, ewina, kifat, forse bekejtek vera, mat il-verita, għalix. E għan għara għanzi, xkontat meta ġejt, eja, għan għara għan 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 kon ġejt fuq sibtek, għax niftakar, u rajt il-filmati kontat li għed fittex l-imħabba. Ma grazzja talla minn dak inarlaw l-imħabba saba, emmek għanna l-inċariz li għed naraw wkoll. Fil-ritrat, hija l-imħabba ta' ħajtek. Hija l-imħabba ta' ħajtek? 100%. Naf kemm tfisser ħafna lik xariz. Dejva. U tfal tagħha wkoll li jisuk bħala l-stepfather tagħhom fil-verità. Jiena għalija t-tfal ta' xariz, ma ngħidulhomx it-tfal ta' xariz, imma ngħidulhom wliedi għalkemm mhumiex b'dejjem. Bjoloġikament wliedek. Eżatt, però jiena għalija huma wliedi. Ħares hemmhekk, ħares hemmhekk. Mela, tafli mhux faċli għalija x'nissi ħafna, però llum qiegħda hawnhekk biex nurikkem inħobbok u biex nirringrazzjak ta' dak kollu li għamilt miegħi. Grazzi tal-inti raġel komplut, grazzi tal-lealtà tiegħek, tar-rispett tiegħek, tal-imħabba u tal-dejjem kont hemm għalija u għal uliedi. Inħobbok bimħabba tal-ġenn, fik jiena sib dak kollu dejjem xtaqt, palma ngħidlek dejjem il-ħaj joffrit li t-tieni ċans fl-imħabba u bagħad titli ġejjer bħalek u jiena resti nnożzok għal dejjem. Grazzi wkoll tal-li offrejti familja oħra, il-familjari tiegħek li għawni bidejhom miftuħin u ta' dan nirringrazzjak inħobbhom ukoll, inħobbhom bħalma nħobb lilek tafor u napprezza li ovvjament sibt familja oħra. Ejja ħankomplu naħdmu, ħankomplu naħdmu għal darna, ħankomplu naħdmu għal familja u ħadd sar dik il-ġurnata li tant ħdimna għalija li fl-aħħar insir martek. Inħobbok, taf li nemmen ħafna fik, nemmen ħafna fil-potenzjal tiegħek. Ħassib li dejjem warajk kemm mod mej u taf li jiena ta' support tiegħek dejjem. Grazzi, iqpa' dejjem kif inti tinbidel qatt jiena nħobbok kif inti. Ikolna l-ostakli tagħna x'nelbu, ikolna momenti diffiċli, però nemmen li għandna tliet affarijiet li huma l-lealtà, l-imħabba u r-rispett. Jitfit għalibna kollox, għalibna kull ostaklu li ġie għalwiċna u għajja nibqgħu sejrin hekk għalli jiena rrid l-aħħar nista' ħajti nieħdu miegħek. Grazzi, grazzi ta' kollox, inħobbok u bħalma nħobb ngħidlek, inħobbok immens ġmiel id-dinja tiegħi. Sorry, ma bħxa bad night. Bagħod naf xej bieħda, naħseb li t-nerġara li bagħod naf. Il-messaġġ li laqgħet li huwa diskors li veru tgħiduli, ħafna minnu bħal ma qalet istess li tgħidli li l-ħajja kuntenta li ħajja tagħha ċans ieħor ta' tieni ċans. Fid-dinja, sorry. Jiena għalija hija dak kollu li jiena dejjem xtaqtu qatt ma bsart li ħansib f'ħajti. Jiena dejjem għedt li l-imħabba vera ma teżistix. Jiena dejjem għedt li dawk il-films li naraw tal-imħabba huma sempliċement films huma fairy tales. Però ma teżistix imħabba li bniedem jasal jitlaq minn triqtu li suppost ikun sejru ibati biex ħadd ieħor jagħmlu kuntent biex ikollu dik ix-ħaġa li ħadd ieħor ikun iktar xtaq minnu mhux għax ilieta ġifieri ma jiena li qed nitkellem anke f'affarijiet oħra li tipo hi sakrifikat ħafna ruħ għalija. U ta' dan jiena m'għandix baqgħet ngħidilha grazzi. U biex nuża diskors li qabel iktar mal-programm ngħidilha grazzi tal-li dejjem sibtek. Grazzi tal-li dejjem sibtek u nibqa' nsibek għal dejjem u nħobbok ħafna xi. Ħafna nħobbok. Tista' titkellem il-lum. Illum tal-lim fil-ħajja li meta tkun tħobb vera. L-lum tal-lim li meta tkun tħobb vera tagħmel ħafna sagrifiċċji, tkun lesti tbaxxi rasek, tkun lesti tallem titlef biex titallem biex tirbaħ. Ma nix relazzjoni perfetta, far from it. Però hija relazzjoni li qegħdin ħafna mal xulxin, aħna ta' spalla xulxin, nifmu ħafna lil xulxin. U kemm nistgħu għandna teorija li ma nbidlux il-xulxin. Clayton huwa persuna li għandu żewġ estremitajiet.
هو persona sensibli ħafna fil-li daħek ħafna fil-li jirrabja b-bot s-saġera. ċbiri għandu ħafna estremitajiet, pero nħobbu kifinu kifetlu u ħankun dejjem warajħu. Jiġri xiġri fil-ħajja l-qoddim, postu f-qalbi ma juħodu luħat. Zgu. Bazzikament, mandiċ nżid iktar li kellna najdu għalet ukollu hi. Jiena li nista' nirrepeti li dak li qalet huwa fil-verità dak li tħoss u mhux qed tgħidu għax forsi qegħdin hawnhekk, għax forsi qegħdin quddiem ċertu kamera, għax forsi qed jarawna ċertu telespettaturi xejn minn dan li qalet tħossu veru mhux l-ewwel darba li qaltu li anke witch in witch. U jiena wkoll nirreċiproka għax jiena nħobba kif inhi għalkemm hemm ċertu affarijiet li ma kunux naqblu fihom bħal kulħadd, però nħobba kif inhi huma rrida tinbidel f'xejn. Għax Xeriż hija l-mara futura tiegħi u bħal daż minn sena kalla jrid hekk tkun il-mara uffiċjali tiegħi. Yes! Evviva l-isposi kif jgħidu! Jiena nawguralkom u grazzi għaliex għatkelma ta' ġobni ħafna. Titallem titlef biex terbaħ. U ekku, fil-ħajja li titallem titlef biex terbaħ u kif għadna. Daw l-unuri għalhekk qegħdin intuhom għaliex anke l-istejjer tagħna li kellna wkoll rajna ħafna minnhom kellna ħafna fil-verità ma dawk l-unuri qed imorru wkoll għal dawk li forsi kif rajna anke Clayton ma kienx hemm fl-imħabba ma sab il-Xeriż minn miss il-qiegħ u tal' fuq. Dik hija l-ħajja, mhux għax fil-pandemija biss imma dejjem, dik hija l-ħajja ta' kulħadd. U dak l-unur, żommu x'imkien partikolari biex meta jkollkom liċken taf kif? Kien naqrek, ħarsu lejħad. Jiena kont fuq siftek, ħadd il-best love story award mela ejja, ħanċedi. Għanżommu l-aqwa love story. U fil-fatt kemm inżid oġġett żejr wieħed malajr, Xeriż qalet itlef biex tirbaħ. Din, jekk ma mhux problema li nsemmi, dik kien persuna ħabib tagħna li jafuh ukoll it-telespettaturi u jattafuh anki intom, kien Augusto Cardinali illi qalilna din meta konna din nitkellmu u qadnilu biex jagħmlilna xi ħaġa għat-tieġ tagħna, Augusto qalilna dieħ ħanti komparir itlef biex tibqa' tirbaħ. Iż-żwieġ tiegħi bekk għadu għaddej sallum. Minn hawn insellimlu grazzi għax hekk qegħdin nagħmlu. Un komplim jaku kol insele l-Augusto, l-familja kolla tijaw il-imana rom ma prosa ta' Augusto għal-kelmu li għattilom. Jina, nawguralkom ġdijt. Thank you. Jalla nil-taqaw fil-futur qarib u tajdunna xikun għaddej. Jina, najdilkom minna unek illi minna unuftit iħor għanna iktar unuri. Ġifir importanti bqaw maħna best motivational story. Dik il-storja partikolari illi motivat ħafna zazax illi kienaw persuna partikolari rakkuntat l-istorja tagħha u kien hemm min, dik għaddit minn hekk ukoll. Ma kontx naf, ara anke jien għaddejt minn hekk u setgħu wkoll jirataw ma' din persuna partikolari illi ħadd jieħu l-best motivational story minn hawn u ftit sekondi oħra. Dan kollu dalwatt.